Waqt li fil-Belt Valletta kienet għaddejja ċ-ċerimonja tal-ġurament tal-ħatra, One tella programm speċjali fejn fih sar kummentarju ta' dak li kienet jiġri b'mod dirett fil-kapitali. Il-professur Godfrey Pirotta, b'esperjenza vasta fil-qasam diplomatiku, ikkummenta dwar kif l-istorja qatt trid tiġġudika lil Joseph Muscat bħala statista. Ir-rebħiet ma jiġux mix-xejn. Inti ma terbaħx elezzjoni waħda l-oħra u ma tkun għamil xejn, ovvjament. L-ewwel nett għamel xi ħaġa fl-opinjoni tiegħi jiena li ttieħ l-istorja li kellna pajjiż li kien maqsum fuq l-Ewropa pereżempju, ittieħdet deċiżjoni, saħħaħ dik id-deċiżjoni ta' Malta fl-Ewropa, mhux għamel sabbat saqajh kif ġieli jiġri tal-pajjiż u neqpaw infixklu, imma għadna n-nies iddeċidew xi jridu u saħħaħ u dak li xtaqgħu dawk in-nies ukoll li jaraw Malta tavvanza fl-Ewropa u wettqu iktar mill-gvern preċedenti ta' qabel. Dwar il-messaġġ tal-Prim Ministru l-poplu laqa bil-kbir f'din l-elezzjoni, ikkummentat Marija Camilleri, mistiedna oħra waqt dan il-programm speċjali. Illum il-poplu l-ewwel ħaġa nafu qegħdin naraw illi mista tbellalu aktar dak illi ma jridx jisma'. It-tieni nett jafu ukoll illi jemmen illi it-triq li beda Joseph Muscat trid titkompla. U dan qegħdin narawh għaliex l-4 snin illi għaddew illi kien xogħol 4 snin ta' xogħol intensiv irid jitkompla kif qal Joseph stess fil-5 snin illi ġejjin. Min-naħa tiegħu Brendan Zerafa rrimarka dwar l-irwol taż-żgħażagħ f'din il-kampanja li għażlu l-għaqda u mhux id-diviżjoni. Issa wasal iż-żmien biex nerġgħu ninaqdu bħala poplu, nerġg'u ninaqdu bħala pajjiż wara li kellna kampanja min-naħa tal-Partit Nazzjonalista li kienet diviżiva li ridet taqsam il-poplu għax they tried to divide and conquer. Din il-kampanja ma ħadmitx, il-kampanja tal-Partit Laburista anke l-Forum Żgħażagħ Laburisti kif semmejt inti bil-kampanja tagħna Next 5 hija kampanja li ħadmet ħafna, ġabet ħafna żgħażagħ flimkien, kienet kampanja li min-naħa tal-Labour Party wkoll għaqdet in-nies, so nemmen li wasal iż-żmien li ninaqdu bħala pajjiż ħalli inkomplu insiru lejra tal-Ewropa u lejra tad-dinja. Argument ta' min jixtar sew kien dak minn Godfrey Grima li aċċenna l-bżonn li nibqgħu mexxin il-quddiem lilin mill-femiet politiċi differenti. Jekk il-leaders ma jmexxux tajjeb, jekk hemm min jibda jgħid illi din l-elezzjoni forsi naqset mixi leġittimità u xorta għandna raġun ngħidu li kien hemm ħafna korruzzjoni, xorta nibqgħu insusu fuq dan l-argument tal-korruzzjoni. Jekk hemm mhux se jagħmel servizz la lin-nies illi jimxu warajh illi huma fil-partit tiegħu. U fejn inqas il-Malta.